It-tlet kandidati għad-deputat mexxej tal-Partit Laburista indirizzaw l-aħħar sessjoni tal-Kungress Reġjonali bit-tema Għawdex mutur ekonomiku. Il-Ministru Chris Cardona irrimarka l-bidla li qed tesperjenza l-Gżira Awċija tul it-3 snin ta' dan il-Gvern mit-tnaqqis drastiku fir-rata tal-qatt għall-investiment li se jwassal biex Għawdex ikollu sptar tal-ogħla livell. Qal li Għawdex qed juri l-potenzjal iżjed minn qabel filwaqt li hemm niċeċ oħra li jistgħu jkunu żviluppati. Cardona ppreżenta l-viżjoni tiegħu għal Għawdex li l-Partit Laburista ikun iżjed viċin tal-Awċin u jisma' l-bżonnijiet tagħhom. Il-Ministru Owen Bonnici irrimarka kif tul dawn it-3 snin hemm bosta żgħażagħ Awċin li qed jibnu l-karrieri tagħhom fil-Gżira Awċija, aspett li juri kemm verament Għawdex qed jirnexxielu jqum fuq saqajh. Semma wkoll kif filwaqt li l-Qorti Awċija ra żieda f'kawżi ċivili u kummerċjali, fl-istess waqt il-kawżi pendenti naqsu b'17%. Bħala kandidat, Bonnici stqarr li deputat mexxej għandu jkun qrib l-Awċin u jisma' u jifhem ix-xewqat u l-aspirazzjonijiet tagħhom. L-Avukat Stefan Zrinżot Soppardi irrimarka ħidmet il-Gvern u li Għawdex jingħatalu l-aqwa trattament, xewqa li l-poplu wieġeb għaliha b'mod ċar fl-elezzjoni ġenerali. Semma kif il-Gvern żamm kelmtu u ħoloq xogħol f'Għawdex għall-Awċin. Żied jgħid li fl-isfond tar-riżultati miksuba irid ikun aċċertat li jkun hemm ġustizzja billi l-ġid li jinħoloq jinqasam b'mod ġust. Zrinżot Soppardi qal li deputat mexxej għandu jara li l-Partit Laburista isemma leħnu u jsaħħaħ il-preżenza tiegħu f'Għawdex.